Fir-raba' kwart tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Ottubru u Diċembru 2021, Malta kellha l-ogħla żieda fir-rata ta' impjiegi fis-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Dan meta mqabbel mat-tielet kwart tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Lulju u Settembru tal-2021. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Hawnhekk bejn Ottubru u Diċembru tal-2021 pajjiżna kellu żieda fir-rata ta' ħaddiema ta' kważi 2%. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna taqbeż sew ir-rata tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hija ta' 9%. Hawnhekk pajjiżna jaqbeż il-medja Ewropea b'1.3%. Wara Malta fir-rata tal-akbar żidiet fl-impjiegi kien hemm il-Greċja, l-Estonja, l-Irlanda u l-Kroazja. Dan fil-waqt li kellek pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li kellhom nuqqas fir-rata tal-impjiegi fir-raba' kwart tas-sena li għaddiet. Fost dawn hemm pajjiżi bħal Litwanja, il-Lussemburgu, l-Slovenja u l-Latvja. Din l-istatistika mill-Eurostat tkompli turi ż-żieda fir-rata tal-impjiegi f'pajjiżna, dan anke meta Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Barra minn hekk din l-istatistika tikkonferma li rkupru b'saħħtu mill-pandemija u l-miżuri li ħal gvern f'mumenti ta' sfida li kien ta' spalla kemm lin-negozji u anke lill-familji Maltin u Għawċin. Skont statistika oħra tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, fi frar li għadda kienu 1125 persuna jirġistraw għax-xogħol ma' Jobs Plus. Dan apparti l-istatistika oħra tal-Eurostat fi frar u rrid li kien hemm l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro.